Mela, sissa f'moħħna għandna illi il-pannelli solari qegħdin fuq il-bejt, nafu li f'ċertu postijiet diġà bdew jagħmluhom pereżempju bħala naqra carport, anke bħala gvern diġà beda jieħu ċertu affarijiet. Però llum ħa nitkellmu illi nistgħu morru passiġġata fuqhom. Definittivament. Okay. Nistgħu niġru bir-rota fuqhom. Alright. Nistgħu ngħaddu bil-karozza minn fuqhom. Minn fuqhom? Minn fuqhom, għax illum ħa nitkellmu fuq żvilupp ġdid ieħor li issa m'għadux prototype, m'għadux studju, imma huwa prodott lest tas-suq u li ġa ħareġ fis-suq li huwa solar tile. Solar tile hija xi ħaġa bħalma naraw hawnhekk li hija xi ħaġa mibnija lesta ħanuri naqra biex bniedem ikun jista' jara anke kif mibnija li di tiġi integrata mal-art. Għax għandna minflok it-tiles attwali jew fuq it-tile attwali? Minflok. Tiġi livell ta' triq. Jiġri tista' tkun bankina, jew triq, jew driveway, jew ħanaw xi ritratti żiet il qudiem. Jista' jkun bejt? Jew bejt, jew veranda. Ma mhux tqalwis għall-bejt? Le, mhux tqalwis għall-bejt, speċjalment jekk int għandek konkrit. Alright. L-idea hi li aħna rridu nitilqu issa mill-idea li is-solari huwa l-bejt biss. Is-solari huwa kullum kien, ix-xemx tolqot kullum kien. U iktar ma nimxu l-qoddim, iktar idu nsibu mezzi kif naqilbu l-enerġija solari għall-enerġija elettrika għax id-domanda tal-elettriku ħad iżdied. Allura inti trid kemm jista' jkun dak il-bżonn li ħajkun iżjed ma jibqax ġej minn enerġija konvenzjonali, diġà trid tirriplejsa ħafna minnu bis-solari jew bir-rinnovabbli ejja ngħidu hekk, imma l-ġdid trid tipprova kemm jista' jkun tikkompensah bir-rinnovabbli. Li għal Malta rinnovabbli iktar ħaġa importanti jew iktar ħaġa easy hija solari. U llum ħanitkellmu fuq di li jgħidula solar tile li hija propjament maduma solari, b'solari integrata ġo fiha solari normali bħalma rajna fil-programmi l-oħra kollha, b'effiċenzi normali, li hija ma tajba biżżejjed biex inti tista' tibda taħseb mod differenti. U mod differenti għalfej, għax ħafna nies jgħidu għax jiena l-bejt tiegħi għandi l-arja u għandi real estate fuq il-bejt għalfej għandi nimlih bil-pannelli u ma nistax nużah iżjed. Issa u soluzzjoni, issa tista' toħroġ l-enerġija solari minn fuq il-bejt u tibqa' tużaħ xorta. Trid tagħmel parti tista' tagħmlu flaxija. U timxi fuq. U timxi fuq. Jekk inti għandek parti quddiem il-garaġġ li mhux qed tintuża xejn, tista' tagħmel parti solari. Jekk inti ħataħseb għadha bitada biex kollok electric car, tista' tagħmel paviment solari biex inti tik iżjed enerġija l-electric car tiegħek. Jekk għandek bankina, jekk għandek fabbrika u quddiem il-fabbrika għandek parking. Ħanuru ftit ritratti biex nibdew nifhmu il-potenzjal ta' da it-teknoloġija settina. U nibdew bl-ewwel ritratti dik hija turi l-oġġett propju. Waħda mill-isbaħ affarijiet li għandu dal-oġġett, però apparti li huwa minnu nnifsu jiġġenera enerġija rinnovabbli minn postijiet ċatti ngħidulhom, li da maħdum il-parti li mhux solari, il-parti l-bażi tiegħu, da maħdum minn materjal riċiklat, jiġifieri minn ġieġ u plastik. Lajs, jiġifieri tarġa da huwa kollu riċiklabbli. Da l-parti l-bażi tagħha huwa magħmul minn fil-fatt jinħass qisu mhux tas-solt. Hekk minn isser żball xi 200 fl-xkun tal-plastik u xi ħaġa oħra tal-ġieġ. U joħroġ da prodott li huwa iktar b'saħħtu mill-konkrit. Allura inti qed tgħin billi taqla diġà affarijiet li jniksu u minnu qed toħroq bażi biex inti tkun tista' tagħmel di soluzzjoni. Plus hekk il-ġieġa tiegħu ovvjament peress li ħad tkun mal-art trid tkun li ma tiżloqx biex bniedem ma jiżloqx minn fuqha u trid tkun tiflaħ. U din is-sistema maduma waħda kif inhi, tiflaħ kważi 2 tunnellati fuqha. U fuq metru kwadru, jiġifieri qed nitkellmu metru kwadru għandek kważi 15-il tunnellata. Jiġifieri tiflaħ għat-traffiku u tiflaħ għar-roti u tiflaħ għall-karozzi. Aħseb wara l-bniedem, biex m'għandekx problema. Taf kif inħobb, mela. Tiflaħ mill-banda l-oħra xi ħadd bit-takkuna fuqha, bit-takkif, pereżempju għax parkett suppost ma tilbis bit-takkuna. Iva, x'hekk tara da, tista' taraw hekk jiflaħ. Jibda jiflaħ għal-pointed objects. Jekk waqgħid fejna fina sikkina jew ma nafx. Jiflaħ resistenti għall-grif biex taħslu tista' tuża saħansitra power wash fuq da. Jiflaħ anke nistaqsijilek dik. Jiflaħ anke affarijiet ngħidu s-soltu jigirfu.
Jiġifieri din hija sistema li issa ħadd tagħti soluzzjonijiet u jekk forsi nistgħu nibdew naraw xi ritratti, nistgħu naraw is-soluzzjonijiet li jista' jkollok. Pereżempju, quddiem binja. Quddiem binja, il-parti ta' quddiem binja, jekk inti għandek ix-xemx ta' fuqha, jekk sija jekk hux pjazza, sija jekk hux bankina wiesa, sija jekk hux entrata, inti tista' tibda tintegra mal-art dis-sistema li tiġi parti mid-diżinn kważi tal-entratura. Jekk inti għandek imbagħad appartament u għandek veranda fuq il-parti li qiegħda south facing. Normalment mhux se tpoġġi pannella fuq veranda ġiddejjek, imma jekk il-pavimentar il-madum, tinsix inċorta, qed tirreplejsa l-madum ukoll. Jiġifieri jekk il-madum tagħmlu tipo solari, jekk għandek qed taqla tista' tużah, jekk għandek bejt u l-bejt maqsum bejn ħafna nies u forsi m'hemmx biżejjed biex tagħmel inċentiva għal solari normali. Tista' tagħmel sistema hekk u l-bejt jibqa' ċatt u jibqa' utilizzabbli. U dawn l-affarijiet qed nitkellmu fuqhom għax daw issa jibdew jitlu. F'dak li ngħidulu building integrated, jiġifieri inti tibda tintegra s-soluzzjoni diġà ġew l-binja. Għalhekk inti qed taħseb biex tagħmel binja għandek 8 appartamenti jew iżjed, inti tista' taħseb biex il-bejt u jekk ma tridx timlih bl-affarijiet bħal solari li tiddur miegħu, poġġilu da il-madum li jibda jiġġenera enerġija għalik u għal kulħadd. U min irid jitla' jista' jimxi fuqu mingħajr m'għandu problemi ta' ostakli jrid idur magħhom. U nistgħu naraw ħafna iżjed użu ħdej charging pillars ta' karozzi, użu mal-art ġo pjazzett, użu quddiem garaġġ. Dawn huma kollha soluzzjonijiet faċli u sempliċi u dawn li tagħtiet naraw huma soluzzjonijiet veri. Jiġifieri dawn huma soluzzjonijiet li qed isiru. Soluzzjonijiet li qed jiġu integrati ġo binjiet. Il-binjiet adattata kollha ħejġu iċ-ċertifikati skont l-enerġija li jużaw. Din pjazza pereżempju. Għandek il-bankijiet ħdej dawk il-linji tas-solari, il-bankijiet kollha bil-USB charging points kollha tieħdu l-enerġija minn ġew dik is-solar part li qiegħda mal-art. U tista' tiddiżinja anke bihom. Imma nistgħu mmorru oltre minn hekk, di pjazza pereżempju. Ir-ritratt ovvjament ma juri ħadd fuqhom, imma nies jistgħu jimxu fuqhom. Tgħidli għax mal-ġurnata aħjar jieħdu x-xemx, imma flaxija, il-pjazza kien kollha nies, tista' tibqa' tutilizza b'mod normali. Dan huwa pont, id-dawl tal-pont kollu mixaw mill-enerġija li ġġeneraw is-solar tiles pereżempju, kollu. Allura inti qed iddawwal bil-lejl b'enerġija li ġibt matul il-ġurnata. U pedonali, ġifieri jistgħu jgħaddu bil-bicycles minn fuqu, jistgħu jimxu fuqu u jistgħu joqogħdu jużaw il-pont b'mod normali. Imbagħad nistgħu nibqgħu sejrin. Jekk ħanaraw pereżempju il-pontoons ta' mal-yacht marinas. Ara kemm il-pontun għandna. Daw jistgħu jiġu integrati saħansitra mal-pontoons. Għaliex għax huma IP68 rated, jiġifieri l-ilma ma jidħolx ġo fihom bl-ebda mod. Anke meta jkun hemm maltempo da kollu. Daw jistgħu jiġu mal-baħar. Daw jistgħu jiġu mmersjati fl-ilma. Infatti anke jkun mal-art jekk tagħmel xita, l-ilma fuqhom dirett ħadd tiġi, u peress qegħdin mal-art, l-ilma mċans li jibqa' fuqhom. Jiġifieri da jiftaħ soluzzjonijiet u opportunitajiet kif ngħid jiena. Fejn mis-solari hemm opportunitajiet kbar li bniedem irid jitlaq issa mill-vija li solar is only for rooftops. Jiġifieri is-solari mhux biss għas-soqf. Is-solari. Għaliex aħna rridu nkunu realistiċi li l-futur tagħna huwa bbażat fuq is-solari, ġifieri rridu nibdew naraw kif anke nsibu soluzzjonijiet oħra. Definittivament għaliex. Irridu nerġgħu mmorru lura għal kif dejjem bdejna. Il-qalba rinnovabbli qed tiġi mbuttata minħabba l-problema fil-klima. Ma rridux ninsejħu dik. Kieku ma kienx hemm il-problema fil-klima u kieku ma kienx hemm il-problema tal-emissjonijiet li ġalu l-klima tinbidel b'dan mod aggressiv u kieku mhux qegħdin f'ċiklu li diffiċli biex huma fuq, kieku l-puxjatura lejn solari forsi ma kienx tkun tajba u ma kienx tkun daqshekk b'saħħitha għax forsi ħadd ma kien jintriga għax sakemm hu moqdim il-grid m'għandux problema. Imma ġala darba il-konvenzjonali u fossil fuels beda jonqos. U ġala darba l-problema li kienet joħloqu kien tibdil fil-klima, mela allura l-puxjatura din hija issa kollha għax ma tistax tagħmel mod ieħor hija lejn rinnovabbli. Mela aħna rridu nibdew nibdlu l-moħħ tagħna li kull ma nħarsu lejh going forward, nimxu l-qudiem, irridu naħsbu kif ħajkun sostenibbli. Kif ħankompli jiena nżid id-domanda tal-enerġija b'mod sostenibbli.
Kif ħani franka l-flus fil-kont għadda? Għalek il-kelma sostenibli biex inti dejjem tkun tiflaħ għal dak li tagħmel. U plasek b'mod li ma jniġġis, l-enerġija li t-niproduċi jien ma tniġġis għax ġejja mix-xemx, manifattura tal-oġġett kista jkun ma jniġġis laqqas, f'dal każ anzi qed jieħu minn dak li jniġġes biex jaqilbu f'xi ħaġa iktar tajba u li huwa rinnovabbli. Li kuljum jien ħanibqa' nsib l-istess enerġija li kelli l-bieraħ. Kuljum. U għaw Malta għandna x-xemx. We are blessed with sunshine. 300 ġurnata għandna x-xemx. Għandna sors ta' enerġija infinit. Għandna pajjiż żgħir vera, imma xorta għandna opportunità kbira. U għalhekk ma nistgħux. Aħna vera fortunati bl-ammont ta' xemx li konna, inkredibbli qas. U xemx tajba. Għas-solari. U rajt għandna sħana kbira ma xemx tajba. Għalhekk imbagħad nitkellmu fuq x'tip ta' solari tuża. Imma dawn is-soluzzjonijiet irridu nibdew naħsbu fihom minn issa. Biex ma nibqgħux naħsbu biss għall-bjut tagħna, naħsbu għall-opportunitajiet kollha li għandna. U l-bjut tagħna wkoll fejn ma nistax nagħmlu konvenzjonali, di tista' tkun soluzzjoni alternattiva tajba, effettiva u sabiħa. Da ħafna mistoqsijiet, imma ġaqt jagħmlu li sinjali li l-ħin spiċċana. Ġifier ħanibda nerfa'. Fatanx għalejtek. Titkellem illum vera, illum ħallejtni kwieta fil-fatt, pjuttost. Issa jpatti għalik Dr. Antonu, xikolli għabtit imparla aktar meta jingħaqad magħna. Però ħanibda minn issa, nagħmel qisni lista ta' mistoqsijiet għaliex kelli ħafna x'nistaqsik u ovvjament nissiden lilkom suġġett kompletament ġdid, jiġifieri bla dubju anke intom għandkom kurzitajiet bħalli għandi jien, kif jeħlu, kif ġifieri hemm ħafna affarijiet kemm jiġbdu. Ma ħanħallukom bil-end of part 1 to be continued ġimgħa oħra. Dejjem hekk Alla jrid. Grazzi inġinier. Grazzi lilek. Napprezza u nuggustak. Għax tant tkun eċitat. Iżu tifel żgħir ġej biġugar il-ġdid li ħaj rivoluzzjona d-dinja. Ija, xi ħaġa li nħobb ħafna. Taraj, su tifel imqareb, vera, naqblhom jekk. Grazzi bil-qalb. Anzi, tajjeb il-differenza. Ġifieri titfani ħafna u rafleta, tajjeb. Mhux ħadni aħna tfal moħħna hemmhekk għandna. Laqna l-waqfa tal-aħbarijiet narawkom wara. Għamel like fuq il-paġna tal-Facebook illum ma' Stef u tidħol fiċ-ċans illi terbaħ. Bib tal-azzar Maximum Security valur ta' 1,900 euro minn għandem Company Limited. Vjaġġar Slovenja għal 2 persuni minn għand Britannia Tours valur ta' 1,000 euro. Fireplace minn għand Medistone valur ta' 880 euro. 12,000 BTU High Air Conditioner li tinkludi l-istillazzjoni minn għand Sheet Air Conditioning valur ta' 600 euro. Vouchers minn għand Bata u oħrajn. Hampers tal-prodotti Olympus u hampers tal-kafe Buongiorno.